Fit-qala diffikultu l-ħajja tal-om f-pajizna dejjem tiħu priorita, nan intqal mill-laqda mhux governattiva Life Network b'risposta l-diversi stqarrijiet minn movimenti favur l-abort f'Malta, stqarrijiet li jgħidu li l-liġi Maltija tippreferi li tħallilhom tmut sabiex issalva tarbija fil-ġuf. Il-kontroversja reġgħet faqqet fid-dal tal-każ li jmur lura l-Ġunju li għadda meta omma Amerikana Andrea Prudente kienet tinsab l-isptar Mater Dei wara l-infaqala l-ilma. Bit-tarbija ma setex tkun salvata. Kien hawnhekk li l-om talbet li minnu fih tintemm il-ħajja tat-tarbija permess tabbord li ma talba ġiet irrifjutata. Jien wara jmarret Spanja u temmet it-tqala tagħha li kienet fis-16 il-ġimgħa tagħha. Bitweġiba l dan Life Network qalu li dan mhux minnu hekk kif il-liġi Maltija tat importanza lil ħajja tal-om daqs dik tat-tarbija. Komplew li kull delitt fil-kodiċi kriminali ta' pajjiżna inkluż l-abbord huwa rejad biss sakemm ikun hemm intenzjoni ċara minn min wettaq id-delitt li jagħmel dak li hu projbit mill-liġi. Dan ifisser li meta wieħed jintervjeni fuq l-om biex isalvala ħajjita ma jista' qatt jammonta għar-rejat jekk bħala konsegwenza indiretta tmut it-tarbija fil-ġuf. U fuq kollox jissemma punt partikolari li ħadd ma jista' jiġi obbligat li jmut għal ħadd ieħor. Il-Fondazzjoni Life Network qed iqisu li dawn il-prinċipji elementari tal-liġi kriminali qed jiġu deliberament injorati minn min irid jagħti l-impressjoni li l-liġi Maltija ma tippermettix li tiġi salvata l-om f'każ ta' tqala li teddidilha ħajjitha. F'Malta ebda huma mietet f'dawn l-aħħar 20 sena minħabba tqala diffikultuża għaliex it-tobba ħafna drabi iweldu lit-tarbija qabel żmienha u b'hekk it-tqala tiġi fit-tmiema u l-ħajja tal-om tiġi salvata.